ħafna ġisabi, jina irsaqt fuq din in-naħa illa għaliex. Ħan noħorġu barra mill-istudio ħbieb u allura wasal il-ħin biex nlaqgħakom ma' Frederick. Frederick fil-fatt mar Marsa Skala fejn iltaqa ma' Rebecca Mikallef. Rebecca għandha passjoni li toħloq id-djar tal-pupi. Ħanurukom ħafna eżempji sbieħ, djar li tibni għalija nifisa u daw ma jkunux għalbejh, jiġifieri tistaqsunix minn fejn tistgħu takkwistawhom daw. Ħatejdilna ftit anki kif bdiet il-passjoni tagħha u naturalment anki nafu il għaliex qaltilna li tagħmel xhur sħaħ sabiex tibni propju din id-dar. Dan huwa kollu xogħol tal-idejn minn ġewwa u minn barra. Ejjew naraw dan il-filmat flimkien grazzi għal Frederick illi se jwaslilna propju il-messaġġu minn Rebecca l-persuna li tagħmel anki dan ix-xogħol tal-idejn. Għall-programm tal-lum tlajna sa Marsa Skala fejn illum ħaniltaqgħu ma' Rebecca Mikallef. Rebecca tagħmel ċaġa partikolari dawn id-djar tal-pupi vera tassew dettaljati u sbieħ. Rebecca, l-ewwel ħaġa grazzi tal-ilqajtna u għajt immeravigljat minn sempliċi stampi li kont rajt ta' xogħol tiegħek. Issa t-nara ħawwek u meravigljajt ruħi ħafna iktar. Thank you. Kif bdejt b'da l-interess? Mela, meta kont tajra dejjem kont inħobb id-dar tal-pupi, kelli l-ewwel dar tal-pupa tiegħi kelli 4 snin. Li kont qlajt? Kont qlajt tal-mulliet niftakar. U dejjem kont inħobb nilgħab biha. Ta' 17-il sena deċidejt li nibni l-ewwel djar tal-pupi tiegħi. Kienet naqra jibsa, għax speċi ma kellix bażi, għallu ja kont inħobb l-affar tal-kraft, ma xtaqti kolli wahda minnhom. Damet 6 snin, sakemm bnejta, x'ovvjament xogħol mhux dejjem huwa l-istess, għadu kollox tal-bidu. Wara l-ewwel waħda mbagħad daw dit il-kollezzjoni. Però qed ngħidu kollezzjoni fil-fatt mhux sempliċi id-dar minn barra, id-dettall minn ġewwa huwa impressjonanti ħafna u jieħodlok ħafna ħin u immaġinazzjoni għax meta qed indur hawnhekk madwari u qed nara dar differenti minn oħra. Fil-fatt ukoll hemm isfel irajġ ħaġa tal-milita għandek xi ħaġa oħra fil-pubs ukoll, djar, il-butik. Xi inspirak minn dar l-oħra? Qabel ma nibda proġett, ġeneralment mhux l-immaġinazzjoni, ġeneralment imur ħafna riċerka, ħafna studju. Jkollok dar Vittorjana, minn tisa taqbatu tajt, orrajt, għan għamil dar Vittorjana, minn għarin timata fil-periodu ta' dak iż-żmini. Allura ġeneralment imur ħafna studju, per eżempju, dinja mislejas butik. Msemmija t-tifla z-żajra, ġifieri lejha z-butik hija għaż-żajra. U hawnhekk għandkom butik tal-ħwejjeġ tan-nisa, Vittorjana, u kif qegħdin taraw hemm id-dettalji hemm il-kpiper, kif kienu ta' dak il-perjodu ġifieri. Però anki meta tgħidu id-dettall fin ħafna li se tkun fih l-affarijiet iż-żgħar. Daw kollha ħdimthom bidejk. Iva, iva, dawn meta tibda taraw il-pupi laqas xejn. Le, dawn kif qed taraw huma l-fliex kien għandek il-kpiper, aċċessorji żgħar, għandek l-umbrellel. Dawk huma kollu xogħol tal-idejn, il-ħwejjeġ lill-biesi. Għax ovvjament inti qed tibnihom skont id-daqs tad-dar. Id-daqs eħe, il-qis, il-qis huwa 12 scale, ġifieri inti dejjem irid inżomma l-istess skala. Imma mbagħad ovvjament inti għandek pereżempju tajt tagħmel kappell il-qisin, il-kulur tarek ma jiffittjax u inti jekk tara l-butik qed tara anki pereżempju l-kuluri huma mqasmin. Għalhekk qatt huwa d-dettall fin ħafna. Inti trid tagħmlu realistiku kemm jista' jkun inti meta tħall f'ħanut lajn li tiġbek u li se tħaġa huma dan. Mbagħad ovvjament meta tnajdu l-ewwel dar ħadidtlek 6 snin. Issa normalment dar. Normalment toħodni jisu jiddependi l-qis, dejjem il-qis. Jekk inti ħatibni fuq xi ħaġa kbira, toħodlok anki 8 xhur sa sena. Mhux daqshekk faċli ġifieri. Le, mhux daqshekk. U mbagħad għandek iż-żgħar joħdulek 6 xhur, 4 xhur, jiddependi u l-ħin. Hekk huwa, ovvjament semmejt li għandek tifla żgħira wkoll, għandek tlieta wkoll ġifieri titqassam il-ħin. Id-dar, ix-xogħol. Hawnhekk lejha wkoll imma. Din hija lejha, din hija apparti li lejha għandha l-butik, għandha wkoll id-dar żgħira tagħha fejn toqgħod. Bil-fireplace. Bil-fireplace.
għanda fireplace fuq, mbagħad għanda what we call the stove, il-kitchen fejn jissajjar u hekk. L-aċċessorji għandek il-likel u ċeramika, il-sodo dawn huma kollox xogħol tal-idejn. Il-fatt li anki meta t-tawwalt jien għandi għandek it-taraġġ li jagħti għal fuq fejn għandek il-fetħa wkoll. Żgur, żgur, inti ġiet tagħmel realistika kemm jista' jkun. L-iktar minn dawn id-djar kollha, l-iktar waħda għall-qalbek li ma hi. Bħalissa ħanet il-verità. Apparti ngħid il-verità JR hija l-iktar waħda għall-qalbi. Ġifieri ma nafx inħolqot kif ġie. L-aħħar waħda hija l-Master Swordsman. Forsi naraw aktar tgħidilna xaġa fuq hawn. Il-Master Swordsman. Hija komplikata għalija ħafna interessanti, eh ġifieri. Mela, il-Master Swordsman pub bending, meta ngħidu pub bending, inti għandek il-pub u għandek ovvjament ukoll fejn jgħixu, fejn jisek hotel, għax in huwa pereżempju tagħmel jumejn ġixilili u daqshekk. Jada l-qalbi l-ewwel nies hija l-aħħar waħda, lura aktar ma fija d-dettall. U imsemmija Master Swordsman hija tribute tal-papa. Hemmhekk għandek il-pub, it is what I would call a fine gentleman's pub, fejn inti għandek id-dettalji sa ġifieri l-inqas ħaġa, xorb, għandek il-guest room, u hawnhekk ngħidulu l-parlor, għax dak iż-żmien il-Victorian period it wasn't what we call a sitting room imma a parlor. U għandek il-roof terrace fuq. Li huwa interessanti anki hawnhekk fejn qed naraw il-purtieri. Il-purtieri, iva da kollu xogħol. Li huwa parti mill-atmosfera li inti trid toħloq, ġifieri mhux sempliċiment il-faċċata qed naraw x hemm ġewwa imma anki. U għandek anki pereżempju il-wallpaper jaqbel ma' kull kamra. Hekk huwa. Ma ta' unnek għanna l-kafe u għannek the coffee corner. Għannek toħloq mill-laħt zaħir inti. Dan, infatti, u għatri Regent Street. This is, I call this Regent Street u mux ta' għal darba li per esempio kolli pupa minn ġo xie ħanuti ħor u titħol ġo unnoħloq jisa bħal storja. Il-coffee corner. Coffee corner huwa kafe, zaħin. Tinfetaħ minn fuq. Interessanti kif inhuwa biġi qalaw minn fuq. Minn fuq, hija dependi kif tkun hija l-binja tagħha. Hawnhekk pereżempju għandek iċ-ċeramika kollha hija magħmula tal-idejn tista' tittawlilha. Tawlilha. Iva. Għax veraq qabbitni kurżità li. Bil-kejkijiet. U bil-kejkijiet, importanti l-kejkijiet. Il-kejkijiet ġifieri fassimli ma jaqbdek x'tiġġuħ u jew ħtit meta tkun qed toħloq dawn l-affarijiet. Però interessanti, hawnhekk it-toy shop ukoll, ġifieri letteralment qed tgħid triq. Toy shop fejn inti għandek il-toys huma magħmulin minn tafal u anki affarijiet tal-injam, xogħol żgħir. Interessanti ħafna. Xorta nibqa' impressjonat bid-dettall għax minn wieħed qal li ieħor dejjem jivvarjaw. Dejjem jivvarjaw. Din hija l-forġa. Dik it-tabella mhu sweet home biex. Tfisser li hawnhekk fejn jaħdem u hawnhekk fejn jgħix. Qatt li għandek tlet tfal il-fatt li jarawk toħloq id-djar tal-pupi. X'inhi r-reazzjoni tagħhom? Mela, it-tfal mdorrijin bija bid-djar tal-pupi għax ovvjament jiena bdejt qabel ma twieldu għandi tifel 11 sena sa. Il-tannof 9 snin u il-żajra 6 snin. Kellhom dejjem jafuni bid-djar tal-pupi. U jafu l-huma tal-mama, ġifieri mhux se joqdu jmissu li qatt ma kelli problemi minn hekk. Orajt, m'hemm xi interess partikolari, imma mhux l-ewwel darba li jiġu ħdejja mammi x'inti tagħmel. U jsaqsuni u nispjegalhom u għandi ż-żgħira nett eħed ħobbhom infatti għandi waħda minnhom qed nibni għalija għax qalt jgħaddi ma mibni lu waħda. Ġifieri mhux dejjem hemm interess ma fl-istess ħin huma mdorrijin fihom jafu il-limitu tagħhom hekku. Nixtieq li huma jkunu naqa' interessati għax jiena dan nixtieq li jkompli wara. Però għandek dik sabiex. Hawnhekk qed nara xi ħaġa li fil-fatt hemmhekk qabel semmejt id-dettall tal-era Vittorjana kemm fit-tfal fir-riċerka. Hawnhekk mort fuq antique shop. But it is still Victorian. Victorian. Ma xorta hawnhekk qed tfittex affarijiet. Iva, ekku. Mistux magħhom fil-ġurnata ta' kuljum. U tajli mela inti mort stil Vittorjan.
imma mbagħad inti xorta semmejtu bħala antik shop, iġifieri aħna timmorru perjodu iktar antik. Meta semmejt Metquels antik and China shop, tajli x'kien il-differenza li mhux Victorian. Biss għandek il-fireplace huwa ta' stil Georgian, ċifieri Georgian huwa l-perjodu ta' qabel Victorian. Imma mbagħad fl-istess ħin, apparti li hemm ħafna mara biċċita mara ta' stil Georgian, xorta żammejt il-dera anki hawn fuq huwa ta' stil Victorian. Ċifieri bħala ħanut għal volja tibbi' affarijiet iktar antiki, xorta żammejtu fuq stil Victorian. Xi ħaġa interessanti l-fatt li dejjem qed tirċerka biex tkun eżatta fid-dettall. Dik importanti li jkun hemm naqra dettall, li d-dettalji iktar ma jkun hemm dettall iktar jidher realistiku. Xi ħaġa li ta' ġuvnina bniedem li nħobb il-miliet. Nħobb il-miliet. Nħobb il-miliet u malli rajta fil-fatt kienet waħda malli dħalna. Kulħadd iħobbet tal-miliet. Tal-miliet. Hija il-kuluri wkoll. Vivaċi, il-kuluri vivaċi. Il-kuluri tal-miliet, però wkoll immaġinazzjoni hawnhekk, hawnhekk jisek qed taħdu storja wkoll. Jiena nħobb ħafna l-miliet, nħobbu ħafna l-miliet u apparti li kont inħobb il-miliet dejjem it-tfulija tiegħi dejjem inħobb il-Santa Claus, iġri dejjem kien hemm dak l-idea tiegħu. U ovvjament create Santa's workshop fejn inti għandek il-workshop isfel hemm l-elves u qegħdin jaħdmu fuq għandek il-Santa Claus għaddej bil-lista biex jara minn. Jaħdem. Jara minn għand bilaqa. Eżatt. Però bdeja għaw xi ħaġa partikolari wkoll li hija interessanti ħafna. Hija differenti mid-djar l-oħra ħanajtek. Hija din hija ċepil għamilta ħafna Maltin iħobbu l-knejs u x-Maltin biss hija. Għamnek hemmhekk tista' tpoġġiha ta. Hija xi ħaġa hija ċepil sempliċi ta' ħnina divina. Kull detta l-istess li ssib ġo knisja. Għaxri jek għandek inċentri. Għaxri jek għandek sempliċi, ma mħiġ daqseg sempliċi, vera tkun qed taħdem. Vera, imma mhux knisja elaborata. Però meta nħarsu lej il-ħġiġ ħanajtek. Stained glass. Fuq wara daka bid-dettall ukoll, ġifieri. Stained glass, ġifieri hemm anki l-aċċessorji li ssib fuq l-artal, candlesticks, tabernaklu. Ikkol. Tfittex, ma ta' tajdu tfittex għal ċertu dettalji, forsi tfittex istampa kultant, jew mbagħad toħloqha mill-immaġinazzjoni tiegħek tinġija forsi. Le, mbagħad noħloqha jekk jiena orajt min isammulek fuq stampa u ħana mill-lek stampa għal dak. Tiċċekkja fuq stili ta' xar, ta' ħwejjeġ, stil ta' ikel, għax inti l-ikel anki l-ikel li jagħmel varjazzjoni. Ġifieri ħalli mbagħad nuża l-immaġinazzjoni tiegħi, imma min isammulek fuq stampa u ħan nikkopja lek stampa. Xiġelek, xinspirak li tajt il-lum li t-nibda fil-rabbi ma taġġejt għall-antik shop. Xieġek biex taħmlu da ħanajtek? Ewa nisin hop l-antik shop. Ġifiri xaħġa antik shop. Ara, ġeralment, dawn u maffart li nħob jena. Ġifiri bu what inspires me are things that I like. Jena nħob l-antikita u niftakar meta kont għamlet l-antik shop, kienet waħda minn meta nara antik shop jew affarijiet ta' ċeranka, porċellana, għajt li ħamur għalihom, ħamur narhom. Però din hija triq waħda. Dik hija triq waħda. Dik hija triq waħda. Allura għawara x'għandna? Mbagħad. U isfela, minn isfela fuq ivarjaw ukoll. Eħe, issa din hija triq waħda. Issa l-oħrajn huma single project. Mhumiex bil-forsi huma Vittorjani, imma Rajna l-Kappella. Għandek Fantasy, Santa's Workshop, hawnhekk hija Toll House. Toll House hija tibbaża fuq riċerka totalment differenti għax inti trid tkun veri historical correct. Il-fatt qed nara ċertu dettalji nżid daqsxejn. Anki il-raġel għawek, il-librerija, il-fireplace, ħafna affarijiet, anki li għandek il-bozzot mhux hawnlin ukoll. Eżatt, eħe. Bidaw bid-dawl ukoll għaddej. Inti apparti jekk anki trid tara għal xi kienet it-Toll House. It-Toll House inti meta kont tivvjaġġa minn post ieħor barra minn Malta inti trid tħallas it-Toll Gate. U din hija waħda minnhom, infatti għalfejn hija mibnija na hexagon shape. Ekkuwa.
fejna għonek xanna This is the woodcutter's cottage. Il-stil tal-cottage hija mibnija għal-countryside. Inti għandek xi ħaġa li hija meta inti tmur rural, ġifieri mhux xi ħaġa within the city jew within villages. U hija sempliċi ġifieri m'hemmx affar tas-sinjuri. Jifieri dak nagħmel xi ħadd jaħsel il-platti hemm. Għandek il-residenti għandek il-raġel li tieħu l-breakfast hemm u l-mara qed taħsel il-platti. Faċċendi ta' kulli. Ekku, imma dawn huma dettalji għax fil-fatt appartament ta' ngħidu fantasija jew hekk, huma sitwazzjonijiet reali li ngħixu kuljum ukoll li tara xi ħadd qed jiekol qed jaħseb. Inti Diki, inti l-doll houses huma mibnija fuq il-ħajja ta' kuljum. Jekk inti ħadd tagħmilha showcase mhix ħaġa ta' vetrina, mhix ħaġa ta' kuljum. Allura inti iktar ma tagħmilha realistika aktar aħjar. Rebecca hawnhekk qed nara ħafna iktar fil-fatt anke fuq din naħa, però tibu ta' jkolli nsaqsik l-iktar waħda għall-qalbek. Nafni kollha qalbek għax kull proġett huwa għall-qalbek. Kollha għall-qalbi. Il-gallery, il-gallery nħobba ħafna. Il-gallery kienet flowing, kienet xi ħaġa li inspiratni u kompleta għaddejja. Naħseb dawn li kolli nażel huma tlieta, il-gallery Mislejas Boutique u l-Master Swordsman. Allura hawnhekk imbagħad fil-frank id-daqsijiet huma jvarjaw. Ivvarjaw, id-doll houses u hemm ħafna kbar li għadni huma pjanati li jinbnew. Din għandek hawnhekk stil modern. Fil-fatt kompletament differenti minn dak li rajna. Kompletament differenti. Ukoll sabiex kif il-mod kif jinfetħu anke qed naraw il-bathroom hemmhekk, letteralment stil modern. U l-kċina, u l-microwave, ġifiri. Sal-fridge, ġifiri, totalment hija modern fuq, ġifiri għan fejn hemm il-computer u hekk. Fil-fatt qed nota ħissa issa l-computer ukoll il-screen saver hemmhekk. Kif naraw. Ħafna nies, pereżempju, jiġu jarawhom. U mbagħad jerġgħu jmorru biex jerġgħu jgħidu taf l-tlift dettall, mhux kulħadd jara l-istess ħin huwa d-dettall. Meta issa qed naraw da kollu inti hemm xi proġett għall-qalbek li taspira li tibni xi dar partikolari għamil triq sħiħa għamil dak, però forsi hemm xi ħaġa oħra li tgħid il-quddiem nixtieq nagħmel dar partikolari jew proġett partikolari. Alright, dar iva għandi ritmu naqas stil Georgian. Fejn inti għandek il-barokk, għandek l-amara sinjura li su fejn jitħol ħafna d-def, damask, dettal fil-struttura. Dik iva, dik nixtieq edha fil-pipeline, ġifieri forsi hemm ċans li nibdija s-sena d-dieħla. S-sena d-dieħla, forsi nkunu qed nerġgħu tistedilna u hekk biex nitkellmu anke dwarha. Rebecca, jien nirringrazzjak tal-lum il-qajtna. Welcome. U bemm ġejna fit-tmim dan il-kollegament minn Marsa Skala lura l-programm Niskata.